Dunkarm huwa magħruf l-aktar bħala l-poeta nazzjonali u bħala l-awtur tal-Innu Malti. Però huwa wkoll il-kittieb ta' bosta xogħlijiet prożaiċi, minn ittri editorjali u saġġi sal-kitba ta' awtobiografija u traduzzjoni ta' rumanz. Sa minn meta nkunu żgħar dejjem nafu lil Dunkarm bħala l-poeta nazzjonali hija l-mistoqsija li niġu mistoqsija diversi drabi minnu l-poeta nazzjonali ta' Malta u r-risposta tagħna hija Dunkarm. Jekk nafuh bħala l-poeta nazzjonali bil-fors li moħħna ħajdilna li kiteb ħafna poeżiji bil-Malti u fil-fatt nistudjawhom ħafna fl-iskejjel tagħna. Fil-verità, il-proża ta' Dunkarm qatt ma studjajnija fl-aħħar mill-aħħar sa ftit ta' snin ilu lanqas ma kienet għadha ġiet miġbura u allura bil-fors illi qatt irridu nisimgħu aktar u nistudjaw aktar dwar il-proża ta' Dunkarm biex fl-aħħar mill-aħħar nistudjawha bħalma nistudjaw il-poeżiji tiegħu. Meta nisimgħu bil-proża bil-Malti ta' Dunkarm, forsi naħsbu li Dunkarm kiteb in-novelli u kiteb ir-romanzi. Iżda l-proża bil-Malti ta' Dunkarm tmur lil hinn minn hekk. Huwa kiteb diversi kitbiet prożaiċi u li kieku kellna nħarsu lejhom naqsmuhom f'erba' ġeneri differenti. Insibu l-editorjali li kiteb fir-rivista Il-Malti, insibu littri li kiteb lil diversi nies minn kull qasam tas-soċjetà, l-awtobiografija illi kien beda jikteb dwaru innifsu kif ukoll is-saġġistika li tinkludi kull tip ta' saġġ. Hemm ħafna minn dawn il-kitbiet li għadhom mhumiex ippubblikati. L-awtobiografija ta' Dunkarm għadha mhix miġbura, qiegħda fl-Università ta' Malta u interessanti ħafna għaliex Dunkarm beda jiktibha u ma spiċċajiex. Jidher illi l-ewwel nett anke minħabba l-fatt li Dunkarm ma tantx kien iħobb jikteb wisq fit-tul, imma fuq kollox jidher jaqsam din l-awtobiografija f'diversi stadji ta' ħajtu, isemmi t-tfulija, tifkiriet li kellu ta' ommu, tifkiriet tas-seminarju u ħafna tifkiriet oħrajn. Interessanti għaliex narawh jibda jikteb u jieqaf iħażżes ibiddel il-kliem huwa t-test oriġinali fl-aħħar mill-aħħar, imma l-aktar ħaġa interessanti minn din l-awtobiografija huwa l-fatt illi Dunkarm ma kitibx l-awtobiografija biex verament iħalli rikordju tal-ħajja tiegħu, imma kitibha bħala nostalġija għall-passat. Nostalġija għall-passat b'mod partikolari għat-tfulija tiegħu u dan nifhmu anke meta nħarsu lejn il-bosta poeżiji li kiteb anke b'nostalġija. U allura Dunkarm qed jikteb din l-awtobiografija biex jibqa' marbut ma' dak li kien tant tal-qalbu fil-passat u anke biex jifhem il-preżent. Jekk nagħtu ħarsa lejn l-editorjali li kiteb fil-Malti, naqsmuhom fi 3 kategoriji, nsibu dawk li jittrattaw il-poeżija, dawk li jitkellmu dwar il-lingwa Maltija u dawk li huma ta' xeħta estetika, jiġifieri jitkellmu dwar il-letteratura. Qabel xejn Dunkarm jidher jistaqsi u jagħti d-definizzjoni ta' x'inhi l-letteratura għalih il-letteratura hija l-awtobiografija ta' nazzjon u saħansitra jgħid li jekk trid tkun taf f'liema sitwazzjoni f'liema stadju wasal in-nazzjon ħares lejn il-letteratura li nkitbet u li qed tinkiteb f'dak iż-żminijiet. Apparti minn hekk Dunkarm kien konxju tal-fatt li l-letteratura bil-Malti kienet għadha lura ħafna u allura saħaq fuq l-importanza li bħal kull pajjiż ieħor Malta ikollha letteratura li tixir ilha. Iżda mhux kemm tikteb huwa jgħid imma x'tikteb u allura jagħti diversi għodot lil kittieba Maltin ta' dak iż-żmien ma jiddejjaqx ukoll jattakka b'mod pulit il dawk il-kittieba li fl-opinjoni tiegħu ma kinux qed iwasslu letteratura xierqa lill-poplu Malti u jgħidilhom kif għandhom jagħmlu biex ikollhom letteratura miktuba bir-reqqa, jgħidilhom illi għandhom jieħdu l-ħin kollu u l-ħsieb kollu sabiex verament ikollhom letteratura li tixraq lill-ilsien Malti u mhux jaqbdu jippubblikawha. Littri ta' Dunkarm huma ħafna. Littri li huma pubblikati huma littri ta' Carmen Micallef Buħaġġar, littri l-oħrajn għadhom ma ġewx ippubblikati iżda miġburin. Hemm ħafna ittri li ma jgħidu xejn daqshekk partikolari dwar Dunkarm, ma dan kollu hemm dawk littri li iva jpattu għalihom. Hemm littri lil Carmen Micallef Buħaġġar u littra li kiteb lil José Aquilina
meqjusin bħala litri l-aktar importanti il għaliex jgħinuna nsiru nafu aktar lil Dunkarm bħala bniedem ukoll. Litri li kiteb lil Carmen Micallef Buħaġġar huma mifruxin fuq medda ta' snin u allura nistgħu naraw id-differenza fil-ħsieb fil-kalligrafija ta' Dunkarm għaliex għandek raġel li qed jikteb fl-aħjar snin ta' ħajtu sa meta l-aħħar jiem kien għadu qed jikdbilha qabel ma ħalla din id-dinja. Mbagħad hemm litra li kiteb lil José Aquilina hija ittra bħala risposta illa li Aquilina ftit tal-im qabel kien saqsi għalfejn kiteb il-poeżija l-ġerreja u jien. U li kieku jkollna nikkumparaw il-poeżija ma' din litra naraw ħafna similaritajiet. Dunkarm jaċċetta u jispjega jitfa' ħafna dawl fuq il-ġrajiet personali tiegħu imma jammetti wkoll fl-istess sitra li mhux se jwarrab l-istar minn għal kollox minn fuq u hemmhekk naraw il-Dunkarm bħala bniedem illi ma jridx jikxef dak kollu illi jrid jgħid fil-poeżija tiegħu. Għalkemm il-proża bil-Malti ta' Dunkarm inġabret din għadha ma ġietx ippubblikata, iżda jonqos ukoll li tinġabar il-proża bit-Taljan ta' Dunkarm. Dik hija parti oħra illi qatt tiġi riċerkata u miġbura u la darba tinġabar dik inkunu nistgħu ngħidu illi fl-aħħar għandna kwadru sħiħ ta' dak kollu li jagħmel lil Dunkarm mhux biss bħala l-poeta nazzjonali iżda wkoll bħala artist u bħala bniedem. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.